Il-ħadd wara nofsinhar ġie arrestat fi Spanja it-tielet suspettat allegatament involut fil-qtil doppju li seħħ f'Taslima fit-triq Loker nhar 18 ta' Awwissu li għadda. Is-suspettat ta' nazzjonalità barranija ġie arrestat f'lukanda fil-port ta' Cadiz f'ħidma konġunta bejn il-Pulizija Maltija u dik Spanjola permezz ta' sezzjonijiet rispettivi tal-Interpol. Kif żvela Net News jumejn ilu, is-suspettat kien telaq minn Malta b'titjira lejn Barcellona wara li nnexxielu jiżgiċċa mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Minn Barcellona imbagħad baqa' sejr lejn il-belt kostali ta' Cadiz li tinsab fuq in-naħa tal-Oċean Atlantiku, ix-xaqliba l-oħra ta' Spanja. Bis-sorsi tagħna jindikaw li r-raġel qabad titjira oħra sabiex jasal fir-reġjun ta' Andalusija. Mhux magħruf eżatt x'rabtiet għandu dan ir-raġel f'Cadiz u r-raġuni eżatta għaliex għażel din il-belt biex jistaħba fiha. Teżi oħra tista' tkun li suspettat qabad titjira lejn Spanja sempliċement bħala punt ta' transitu. Kif kien konfermat fi stqarrija uffiċjali li ħarġet nhar il-ġimgħa, il-Pulizija Maltija mill-ewwel kienet bdiet il-proċeduri sabiex jinħareġ mandat ta' arrest Ewropew u sar kuntatt mal-Pulizija Spanjola sabiex la darba jinqabad jiġi estradit lejn Malta. Ir-raġel li allegatament huwa Daniż issa mistenni jibda l-proċess fi qrati Spanjoli bilan li jiġi estradit lejn Malta. Dan biex eventwalment jitressa l-qorti akkużat bl-involviment tiegħu fil-qtil ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski. L-ewwel żewġ kompliċi Daniel Muka u Viktor Dragomanski diġà tressqu l-qorti akkużati b'dan id-delitt doppju. L-irġiel għadhom qed jinżammu arrestati. Muka, Dragomanski u t-tielet wieħed li ġie arrestat fi Spanja il-koll kienu ġew individwati minn kameras tas-sigurtà kif kien żvela Net News b'mod esklusiv. Fil-fatt ir-ritratt meħud mis-CCTV kien kruċjali għall-investigaturi sabiex jiġu lokalizzati t-tliet aggressuri. Dwar dan il-każ kienet infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Ian Farrugia.